Zewġ zazah ta' 15 sena li jisimu ma jistax xandar fuq ordni tal-qorti, fl mkiem ma zazuh ta' 18 sena minn ħazzabbar, jena ħesim mill-arrest wara li ġew mix li jgħalli matul ixċar ta' deċembru u ma ser u għamlu fuq numru ta' muturi. iż ta' 18 sena ġi akkużatu kolli kizer zewġ ordni ta' probation fil-waqt li għall-oħra dan il-kas kill ewwel wieħed. Id-difiża talbet tal-ħesim mill-arrest ta' tliet imputati ma dan l il-prosekuzzjoni ma ma' din talba fil-konfront tal-imputat li kisel l-ordnijiet ta' probation waqt li talbet għal kundizzjonijiet ċirqa fil-każ taż żewġ imputati l-oħra. Għal daqstant il orti d deċidiet li t-l-għal-talba talba l-ħesim mill-arrest ta' tliet imputati b'diversi kundizzjonijiet fosthom li ordnat li tliet imputati sabiex jiffirmaw darbtej fil-ġimgħa fl-qere passa. Il-orti ta' tel-ħelsin mill-arrest b'depożitu ta' bejn 250 euro u 500 euro għazzazuħ ta' 18 -uh sena. L-akkużati kolla irridu jatu garanzija personali ta' 5000 euro. <muchess> Hamza Mahmud Ibrahim, somolu ta' 27 sena, jinżam ar wara li ġi mixli li fid-direzzjoni ta' uffiċjal tal-polizija. Para minnek il-somaloġi akkużati li falla mill-jobdil-ordnijiet motijali l-u mill-istess uffiċjali il għal-ħabta ta' s-seba ta' filaxija, fit-tnejta jannar, meta l-akkużat kiser il-paċi publika fit-triq il-kbira San Giuseppe l-Ħamrun. L-akkużat uġab muxħati l-akkużim ġuba kontriħ. fid dawli l-akkużat mandux residenza fissa, l-imputat ma' milx talba għal-ħesim l-arrest.